Riċerkaturi li kull sena f'Malta hawn irrappurtata madwar 25 każ ġdid ta' kanċer fit-testikoli li żjed fl-etajiet bejn l-20 u l-40 sena. Minkejja dan iżjed minn 67% tal-irġiel Maltin qatt ma eżaminaw lilhom infushom, ħafna drabi minħabba nuqqas tarfin. Fost in-nisa li huma affettwati li żjed mill-kanċer tas-sider ifeġġu madwar 300 każ ġdid. L-uffiċjal edukattiv responsabbli għal PSCD Stephen Camilleri għal il-TVM News li fil-kuntest ta' dawn ir-realtajiet ser iqassmu kits fost l-istudenti fl-iskejl sekondarji li għandhom bejn 13 u 16 sena biex ikunu jistgħu jeżaminaw lilhom infushom. Għalli fiż-żewġ każi għarfien fi stadju bikri itejjeb iċ-ċansijiet ta' fejqan u rkupru. Tittestja il-kanser jew tat-testikoli jew tas-sider. U l-kits jgħinu li tfal mhux biss jiksbu informazzjoni, imma jitalmu b'mod prattiku kif jittestjaw lilhom infushom biex jekk ikun hemm xi anomaliji huma jistgħu jfittxu l-għajnuna. Is-Sur Camilleri qal li anke l-att ta' każi ta' mart sesswali qegħdin jiżdiedu fost iż-żgħażagħ u kien għal dan il-għan li l-awtoritajiet edukattivi ser iqassmu kits b'kontraċettivi komplementati minn tarif dwar mart li jinfirex sesswalment. Nafu li l-mart sessuali hija realtà, sewwa. Allura aħna nagħmlu kif inti tieħu ħsieb tiegħek innifsek u taħat ieħor. Waqt attività li matula tqassmu żewġ kits lil kapijiet tal-iskejl u kulleġġi tal-Istat, id-direttriċi fih dan id-direttorat responsabbli għas snin bikrin, lingwi u studji umanistiċi Alice Mikallef qalet li l-messaġġ dwar prevenzjoni u l-arfin qed jissarraf f'azzjoni konkreta.